Fil-kumpless tal-voti fin-Naxxar saret l-elezzjoni każwali għas-7 siġġijiet li tbattlu mill-kandidati li ġew eletti fuq żewġ distretti f'isem il-Partit Nazzjonalista bħalma sar il-ġimgħa fl-elezzjoni każwali tal-Partit Laburista taħt is-sorveljanza tal-partit ittellet il-polza tas-sekwenza tad-distretti kif sa jingħaddu u l-att sar b'mod elettroniku. Fil-5 distrett il-post li tbattal minn Konrad Borċ Manxe imtela minn Stanley Zammit. Inroddu salib u nibdew naħdmu bl-istess onesta, imma b'aktar enerġija, bl-istess kompetenza u b'aktar ħeġġa. Fl-10 distrett fil-post li tbattal minn Mark Anthony Sammut telet Graziella Attard Previ. Ferħana ħafna nieħu l-opportunità li nirringrazzja lil kull min wera l-fiduċja tiegħu fija. Fuq is-7 distrett ġew eletti żewġ kandidati. Il-kandidat ġdid Andrew Aġus ħassiġġu li tbattal minn Rebecca Borċ. Gburi ħafna l-ewwel veterinarju fil-Parlament Malti, jiġifieri dik kienet il-ħolma tiegħi wasalna, bla dubju għandna ħafna ħidma qudiemna, napprezza l-sapport kollu li kelli. U fil-post li tbattal minn Adrian Delija tela Ian Mario Vassallo. Napprezza ħafna l-kull minn votali, però ma xtieqx ninsa lill-familja ħbib kollha li llum qed ingħu miegħi wkoll jgħinuni. Inħares il-qudiem naħseb kellna kampanja mill-isbaħ. Fit-12 distrett fil-post imbattal mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borċ tela l-kandidat ġdid George Vital Zammit. Onorat bil-fiduċja li tawni hawnhekk l-elettori ta' 12 distrett, nirringrazzja wkoll lil min tani l-fiduċja anki fis-6 distrett, però grazzi kbira lil mara tiegħi Isabel, l-itfal tiegħi, l-helpers tiegħi li għenuni hawnhekk. Il-kandidat ġdid John Baptist Camilleri ġie elett mit-tielet distrett mis-siġġu ta' Stephen Spiteri. L-iktar li kien kontent ukoll għaliex Marsa Scala popolarità qiegħda tikber, qatt ma kellna fl-istorja xi ħadd elett minn Marsa Scala. U mill-10 distrett mis-siġġu ta' Joe Giglio ġie elett Graham Bencini. Kif qed inħossni ovvjament sodisfatt li għat-tieni darba li jinħiex tal-elezzjoni ġejt elett. Ma' TVM News id-direttur tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Alex Vassallo qal li r-riżultat jirrifletti dak li xtaqu n-nies. Il-partit kellu kandidati ġodda u naħseb in-nies urew li dejjem iridu jaraw wuxuħ ġodda wkoll fil-Parlament. Intant, fit-tmiem l-elezzjonijiet każwali ta' żewġ partiti politiċi rappreżentati fil-Parlament, ġew eletti 12 kandidat mara bil-mekkaniżmu tal-bilanċ bejn il-ġeneri. Dawn tħabbru mill-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Camilleri. Aħna nafu issa wara l-elezzjonijiet każwali li se jkollna 15-il deputat mara fil-Parlament Malti. U hemm formula speċifika biex kif inti tista' taħdimha u skont dik il-formula jiġi stabbilit in-numru massimu ta' kandidati ta' siġġijiet addizzjonali li tista' tagħmel. F'dal każ huwa il-massimu ta' 12 il-siġġu. Il-kandidati eletti f'isem il-Partit Laburista huma Cressida Gallia, Flera Bela, Francesca Zarb, Jana Borċ De Bono Grek, Deborah Xkembri u Romilda Zarb. Il-kandidati eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista huma Bernice Bonello, Julie Zara, Norma Camilleri, Annabel Cilja, Marilena Gawci u Mirjana Kalleja Testaferrata Denoto.